Senjuri, grazzi miġġiet tal-li naqattu maħna l-program Qribna, kontinuament nżommukom aġġornati dwar dak li qiegħed jiġri fuq bażi politika. Ħafna drabi nitkellmu fuq bażi politika lokali. L-lum il-ġurnata se noħorġu ftit barra minn xtutna u nitkellmu aktar dwar il-relazzjonijiet internazzjonali, l-aspett internazzjonali. Min jaf kemm il-kol kemm aħna intom ukoll qed isseguna kemm qed tisimgħu dwar in-newtralità, dwar il-gwerra bejn il-Russja u l-Ukrajna, min jaf kemm qed nisimgħu dwar difiża, dwar sigurtà. U aħna wkoll ser inkunu qegħdin inħejju wieħed mill-programmi tagħna, infatti anke minn naħa tiegħu Nowlin ser ikun qiegħed jispjega aktar fid-dettall il-pożizzjoni soda li qiegħda żżomm magħha Malta fi kliem ukoll u naturalment rappreżentata mill-Prim Ministru ta' Malta u l-mexxej Laburista Robert Tabela minn naħa tiegħu tkellem kontinwament dwar in-newtralità ta' Malta u kemm m'għandniex inkomplu ninvestu fuq l-armamenti iżdanna niffukaw aktar fuq id-diplomazija u l-paċi u anke l-pożizzjoni ta' Malta dwar dan u f'dan ir-rigward. Ħanħalli fidej Nowlin, konċis bħal dejjem, dirett, ftit minuti kollox, fatwali wkoll bil-filmati li ser inkunu qegħdin nurukom dwar dan l-istess suġġett. Insegwu flimkien. Fi Brussell sar summit speċjali li għalih attenda l-Prim Ministru Malti Robert Tabela ma' mexxej oħra Ewropej. Minn hawn ħareġ messaġġ ċar dak li Malta hi newtrali u qatt mi se tagħti lok li tikkontribwixxi għall-armamenti. Araw x'qal il-Prim Ministru. Konna ċari ħafna il-neutralità ta' pajjiżna, in-non allinejament ta' pajjiżna. Iżda bżida miegħu il-prinċipju li aħna ma rridux li nisselfu jew ninvestu jew nixtru f'armi letali, jrid jiġi rifless. U sodisfatt immens illi il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew, konklużjonijiet bil-miktub, jispeċifikaw dak b'mod ċar. Jiġifieri hemm żewġ konklużjonijiet tal-Kunsill in-numru 10 u n-numru 17 illi jagħmlu riferenza speċifika għal politika partikolari ta' difiża ta' pajjiżna. Dan jimxi jitfit ma' dak li tajt il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, jiġifieri li Malta hi pajjiż neutrali u għalhekk mhux se tinvesti f'armi. F'dan is-summit intlaħaq bil pajjiżna ma jipparteċipax fix-xiri tal-armi u l-munizzjon. Dan filwaqt l-Unjoni Ewropea qed tkabbar l-ekonomija permezz tal-industrija tal-armi, xi ħaġa li pajjiżna mhux ser jidħol fiha. Dr. Tabela nota kif Roberta Metsola għamlet ċara li hi favur ix-xiri tal-armamenti. U bekk wieħed jifhem għaliex l-oppożizzjoni ma ħaditx direzzjoni ċara, iżda qed tipprova tiġġustifika u tqarraq. Biex jipprova jiġġustifika dil-konfużjoni li għamet ġewwa fih innifsu l-Partit Nazzjonalista prova iġib il-pożizzjoni tal-Gvern tal-Partit Laburista u tal-Gvern u l-deċiżjoni li ħadd jien li taqbel ma' dak li qed jgħid Roberta Metsola. Kollox ta' taħt fuq ta' dak li verament ġara. Għaliex il-vot tiegħi ċarissimu kien favur li Malta ma tinvestix fl-industrija tal-armi. Dan ifisser li s-soldati Maltin se jibqgħu hawnhekk f'pajjiżna filwaqt li f'każ ta' attakk mill-istati l-oħra għandhom id-dmiri li ddefenduna. Iżda li żguru li Malta hi neutrali u li tfisser opportunità għal ftehim ta' paċi u le għall-armamenti. ċara. Grazzi lilek Nowlin, konċiż dirett fi ftit sekondi, hemmhekk stajna nsegwu wkoll permezz tal-filmat il-pożizzjoni soda u ta' Malta dejjem waħda konċiża u konsistenti li qiegħed jirreferi għaliha l-istess Prim Ministru l-mexxej Laburista Robert Tabela li dik l-istess newtralità mhux biss ma tintmiss iżda dik l-istess newtralità l-vantaġġ li għandha biex tkun tista' taġixxi bħala aġent ta' paċi fi kwistjonijiet u f'konflitti bħal dawn internazzjonali. Intant minna ħatijaj wasanna fit-tmiem ta' dan il-programm, miġdiet nirringrazzakom tal-li kontu magħna u segwejtu l-programm Qribna. Nfakkarkom li tliftu xi programm jew ieħor u hawnhekk grazzi lilkom tal-li sibu ftit ħin u tkunu tistgħu isseguna fuq l-istazzjon 1 jekk tkunu tliftu xi programm jew ieħor il-paġna ta' Facebook Qribna hemmhekk issibu dawn l-istess filmati li nħejju għalikom kemm jista' jkunu wkoll kontemporanji dwar suġġetti li qegħdin jinbidlu minn jum għal jum. Issa, grazzi u nsellilkom.